Sena ilu, propju għal-ħabta ta' 9 ta' filgħodu ta' 2-8 ta' Marzu, it-tieqa ta' Dwejra iġġarfet kompletament f'kollass li beda mill-kolonna ta' tieqa u li qeret waħda mill-aktar ikoni sinonimi mal-Gżejjer Maltin. L-għada ta' din ix-xena, Raniero Borġ u 4 għaddasa oħra kienu fost l-ewwel għaddasa li niżlu fil-baħar ta' Dwejra biswit it-tieqa. X'kont sibt sena ilu meta t-tieqa sfrundat? Konna 3 divers u meta ġejna fuq il-post. Sebna għatma pretendejna li ħanaw dak il-ġebel kbir, dak l-ammont ta' ġebel li waqa' mid-Dwejra, għax infatti kbira kienet dak. U ħafna tkissir, ħafna blat abjad. Sena wara propju nhar is-Sibt li għadda Raniero reġa' niżel fuq il-post biex jara kif żviluppa l-blat u l-veġetazzjoni taħt il-baħar. Sena tagħha meta waqgħet ġietna l-korżità biex nerġgħu nkunu hemmhekk la pers li konna tal-ewwel aħna u iva il-rieħ tiegħu sa 25 metru il-blatt diġà beda jifforma il-ħaxix fuq u hekk u mill-25 metru l-isfel fil-fond għadu bajdani. U għalilna kif bit-tiġrif issa żdied l-iskareġ biex wieħed jasal sal-post hekk kif wieħed ikollu joħroġ mill-bajja l-magħluqa, jodos mill-lar u jiżbokka minn wara tieqa. Raniero Borġ saħaq fuq l-importanza li l-għaddasa javviċinaw il-post b'kawtela li ma bħala. Jekk dak li jom fil-wiċċ le m'hemmx periklu għax it-tieqa waqgħa. Imma bħala diving min jinżel dawk il-25 metru, pereżempju jgħidlek hemm isa cave hemm daħla tifhem u jgħod jidħol fiha. Il-blatt m'għadux sa 25 metru m'għadux dak l-abjad qed jikber il-ħaxix fuq diġà qed jifforma imma mill-25 il-font iżjed għadu abjad peress li ma jarax ix-xemx, qed tifhem fil-baxx jara x-xemx. Il-blatt kif qed jista' jara fil-vidjo għadu titkisser. Għadu jiena għamel suġġeriment jgħodu attenti d-divers min jgħod hemmhekk biex mhux jatlu taħt il-blatt għax il-blatt għadu ma għax għad irridu nistennew mal-tempat oħra kbira kif kienet meta kienet waqt id-Dwejra u jerġa' jitbiddel il-qiegħ tiegħu.